John Charles Seabrook ta' 38 sena ġie akkużat li seraq mal-120 euro waqt li kien jagħmilha ta' pulizija u javviċina lil kull min jara bla maskra u jgħidilhom iħallsuh. L-akkużat wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-qorti kkunsidrat li l-imputat ikkopera mal-pulizija u ammetta fi stadju bikri u ngħata sentenza ta' 18-il xahar priġunerija. Il-Maġistrat Marcen Farrugia appellat lill-imputat biex juża dan iż-żmien ħalli jirriforma ruħu. Amir Axitjani ta' 30 sena u Farmida Mokhtari ta' 19-il sena tresqu l-qorti akkużati li jużaw passaporti folots biex daħlu f'pajjiżna. Iż-żewġ Iranjani ammettew l-akkużi miġjuba kontrihom. Il-prosekuzzjoni suġġeriet pena effettiva għaliex dawn telqu mit-Turkija, daħlu legalment il-Greċja u pruvaw jgħaddu minn Malta biex imorru Franza u wara jitilqu lejn l-Ingilterra. L-avukat tal-għajnuna legali spjega kif l-akkużata hija studenta u l-imputat huwa plejer tal-futbol professjonali fl-Iran li kellhom jitilqu mill-Iran minħabba s-sitwazzjoni f'pajjiżhom. Żied jispjega li meta tidħol dgħajsa migranti ma jidħlux il-qorti imma x'akkwistaw passaport fals u ġew Malta bl-ajru qed jitresqu. Qal qabel jittieħdu passi kontrihom għandhom jingħataw iċ-ċans japplikaw għall-ażil u talab lill-qorti tagħti sentenza sospiża. Madankollu l-prosekuzzjoni spjegat kif dawn daħlu l-Greċja u setgħu jitolbu għall-ażil hemmhekk imma minflok ippreżentaw passaporti folots biex ikomplu jduru fl-Ewropa. Il-qorti kkundannathom sentenza ta' 6 xhur priġunerija.